Saru żewġ sessjonijiet ta' diskussjoni bħala parti mill-konsultazzjoni pubblika dwar l-Istrateġija Nazzjonali għar-riforma fis-sistema ta' reġistrazzjoni tal-artijiet sal-2035. Sessjoni kienet iddedikata għan-nutara u oħra kienet indirizzata lill-periti. Għaż-żewġ sessjonijiet kien hemm parċipazzjoni tajba fejn bosta resqu diversi suġġerimenti u proposti dwar din ir-riforma. Preżenti għal dawn il-laqgħat kien hemm il-Ministru responsabbli mill-artijiet Stefan Zrinzu Azzopardi u qal li dawn il-laqgħat mal-professjonisti fis-settur huma importanti biex flimkien naslu biex pajjiżna ikollu sistema aġġornata li tindirizza l-bżonnijiet meħtieġa sabiex jingħata l-aqwa servizz lill-klijenti fil-proċess ta' reġistrazzjoni tal-proprjetà. Matul dawn is-sessjonijiet ġew diskussi diversi aspetti relatati ma' reġistrazzjoni tal-artijiet u kif din ir-riforma tista' tiġi imtejba biex tkun aktar effiċjenti u trasparenti. Il-konsultazzjoni pubblika se tkompli sal-aħħar ta' frar u qed jista' jaqsam l-idejat tiegħu fuq is-sit publicconsultation.gov.mt.